Is-sena 2021 ma ġabitx magħha l-aqwa ċirkostanzi għax-xogħol, mhux biss pajjiżna imma madwar id-dinja kollha. Iżda kemm il-pandemija ġabet magħha sfidi bla preċedent, is-sena li għaddiet xorta waħda kienet pożittiva l-qasam tax-xogħol. Dan hekk kif fost l-oħrajn pajjiżna rnexxielu jilħaq l-inqas livelli ta' qatt fl-istorja, kisba li s-sinifikat tagħha jkompli jikber fid-dawl li dawn il-livelli pożittivi intlaħqu waqt pandemija. Għalkemm il-pandemija ġabet magħha sfidi kbar, il-Gvern ra li jibqa' joffri spalla ta' sostenn lin-negozji u l-ħaddiema f'pajjiżna. Dan filwaqt li kull ma jmur kompla jitkabbar l-investiment fl-opportunitajiet għal-ħaddiema ġodda f'pajjiżna. Fost l-oħrajn f'Ġunju li għadda, il-Gvern alloka 2,700,000 euro f'forma ta' pjan ta' għajnuna biex jinkoraġġixxi kumpaniji fl-industrija iħaddmu studenti permezz tal-apprentistat. Fil-fatt, il-Ministeru għall-Finanzi u x-Xogħol flimkien mal-Ministeru għall-Edukazzjoni kien ħabbar kif permezz tal-apprentistat fl-MCAST għas-sena li għaddiet ġie allokat 750,000 euro, filwaqt li għal din is-sena se jkunu allokati 2 miljun euro. Saħansitra f'Ottubru li għadda l-Gvern dal-politika nazzjonali dwar is-suq tax-xogħol li ser twassal għall-2030. Din saret wara proċess wiesa' ħafna ta' konsultazzjoni ma' aktar minn 250 sit ta' negozju u 4,000 ħaddiem. Dan l-eżerċizzju wassal għal 40 rakkomandazzjoni li fost l-oħrajn jiffukaw fuq il-ħiliet tal-ħaddiema u l-edukazzjoni. Rakkomandazzjonijiet li minnu fih wara bdiet il-ħidma dwarhom anke permezz tal-miżuri tal-baġit għal din is-sena li jippremjaw il-bżolija bit-tnaqqis ta' taxxa fuq l-overtime u l-part-time.